Għaldastant il-pożizzjoni tal-oppożizzjoni b'reazzjoni propju f'dan il-mument meta għaddejjin it-taħdidiet hija ċara u sempliċi. L-ewwel nett. Il-Gvern qegħdin inżommuh mal-kelma tiegħu illi ma jintrabaġġ illi jixtri l-elettriku bil-fors minant il-BWSC anki jekk pajjiżna m'għandux bżonnu. It-tieni, illi l-Gvern ma jintrabaġġ illi jixtri l-elettriku bi prezz illi jista' jkun ogħla minn bnadi oħrajn. Bħal pereżempju jekk forsi jkun irħas illi jinxtara mill-interconnector. Jekk il-Gvern ma jżommx ma dawn il-linji bażiċi illi diġà ikkonfermaw illi diġà intrabat magħhom, allura l-oppożizzjoni se tkun qiegħda tagħmilha ċara illi dan mhux ser ikun aċċettabbli għall-oppożizzjoni u aħna fil-Parlament ser noġġezzjonaw għal dan il-ftehim.